Id-deputat nazzjonalista Edwin Vassallo akkuża li deputati nazzjonalisti mill-fazzjoni tal-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil li mis-Suppervja li kellhom meta kienu fil-Gvern issa marru Għall-Mibegħda. Vassallo stqardan f'kitba fil-ġurnal tal-Partit Nazzjonalista li fiha qal li l-Partit Nazzjonalista jinsab għaddej minn gwerra ċivili. Dan wara li qatt ta' deputati nazzjonalista reġgħu sejħu lil Adrian Delija biex iwarrab minn kap tal-partit. Id-deputat nazzjonalista magħruf għall-appoġġ li dejjem tali lil Adrian Delija qal li jekk mhux se jkun hemm rieda għall-għaqda mhux se jkun hemm soluzzjoni għall-egoiżmu. Fid-dawl tas-sejħa li qed issir biex Delija iwarrab minn kap tal-partit, Vassallo sostna li l-istatut tal-partit u Suprem ikun min ikun il-kap tal-partit. Huwa akkużhom li b'fomhom jgħidu li jemmnu fis-sewwa imbagħad qegħdin jitbedu minnha. Sostna li l-gwerra ċivili li hemm fil-Partit Nazzjonalista tista' tasal fit-tmiema meta ż-żewġ naħat ta' kontra xulxin jieħdu d-deċiżjoni li jifqu. Qal li dan il-konflitt fil-Partit Nazzjonalista jeħtieġ jiġi fit-tmiemu għax niżżel il-Partit Nazzjonalista fl-aktar qiegħ ta' umiljazzjoni quddiem il-poplu. Edwin Vassallo qal li dan il-qiegħ li sabu ruhom fih bħala partit huwa kaġun ta' Suppervja u li minna issa marru Għall-Mibegħda. Qal li s-Suppervja ta' dawn in-nies fil-Partit Nazzjonalista waslet biex dawn jibdew jaraw lilhom infushom fil-pożizzjoni superjuri u kulħadd hu inferjuri. U akkużhom ukoll li b'dan is-sens ta' superjorità qegħdin ikissru partit. Żied li f'dan il-mument dawn id-deputati li jaħsbu li huma superjuri għal ta' madwarhom jindunaw bl-umiltà biss meta jistgħu jinżlu għand in-nies wara li jammettu li huma wkoll żbaljaw. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.